Il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella se jieħu passi legali kontra l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista NetTV u tas-sit elettroniku tal-Partit Nazzjonalista Malta Right Now wara rapporti malafamanti li xandru fil-jiem li għaddew. Il-Partit Nazzjonalista qal illi fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu il-Ministru Vella naqas milli jiddikjara proprjetà illi tikkonsisti villa fi triq San Girgor fiż-Żejtun. Skont il-Partit Nazzjonalista fid-dikjarazzjoni tiegħu, George Vella biksur tal-kodiċi ta' etika tal-membri tal-Kabinet ma ddikjarax din il-villa. Meta kienet jieħu sehem fuq programm fuq One Radio ippreżentat mill-avukat Tony Abela l-erba' filgħodu, George Vella qal li huwa ddikjara biss dak illi titlob id-dikjarazzjoni tal-assi. Għax id-dikjarazzjoni tajt illi tittimla il-pożizzjoni kif kienet tiegħek fl-3 Deċembru tas-sena ta' qabel u jgħidlek ċar li tinkludi l-proprjetà tiegħek, ovvjament, u tal-mara tal-Ministru jekk tifforma parti mill-komunjoni tal-akkwisti. Jiena niftaħar id-dar tiegħi mhix tiegħi. Dik ta' il-bamriteħ miljun ġenna misser il-mara bħalma tal-ħuta kollha tajjela qabel iż-żwieġ. Dik id-dar hija tagħha. Jiena la għandi titlu fuqha. Il-Ministru George Vella qal li mhu se jħalli lil ħadd min iħammġu mal-ambaxxati barranin. Ma meta hemm kampanja biex tħammeġ, kampanja biex inti tipprova tiddenigra l xi ħadd u ma tipprovax tkun onest miegħu, jiena ħanfittex id-drittijiet tiegħi legalment, ħalli lili tawa iktar mhux bħala George Vella, jkun ma importax. Bħala Ministru tal-Affarijiet Barranin ma jħammġunix mal-ambaxxati kollha u jxardulna isemna li jiena dishonest. Id-disonestà ifittxuha x'imkien ieħor, però wara l-bib tiegħi mhux se jsibuha żgur. U kif qed ngħidlek jiena beħsibni niftaħ passi legali kontra tagħhom. Il-Ministru Vella qal li huwa kien korrett fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu hekk kif il-villa ma tagħmilx parti mill-komuni tal-akkwisti. Skont il-liġi, il-formula li jimlew il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari sabiex jiddikjaraw l-assi tagħhom hija ċara li jiddikjaraw il-proprjetà li għandhom xi tip ta' titlu fuqha.